Rapport tal-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Moody's ibassar li l-ekonomija ta' pajjiżna matul din is-sena se tikber biżjed minn 4%. Skont din l-Aġenzija Internazzjonali li ma tħares lejn wixħadd, dan it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna huwa b'saħħtu anke fid-dawl tal-isfidi internazzjonali li ġamu magħhom il-pandemija u l-gwerra fl-Ewropa. Hawnhekk ħareġ kif l-ekonomija Maltija qed tagħmel irkupru ekonomiku b'saħħtu anke permezz ta' żieda ta' nies li jiġu btala f'pajjiżna u bekk jissaħħaħ is-settur turistiku. Din l-Aġenzija Internazzjonali qed tbassar li l-wasla tat-turisti matul din is-sena hija dik ta' 3/4 ta' dik li kienet fl-2019 qabel il-pandemija. Ir-rapport ta' Moody's innota kif pajjiżna m'għandux effetti diretti mill-gwerra li għaddejja bħalissa madwar l-Ewropa, iżda bħal pajjiżi oħra qed ikun affettwat b'mod indirett permezz tal-inflazzjoni. F'dan ir-rapport ħareġ kif l-inflazzjoni f'pajjiżna se tibqa' lanqas fost il-pajjiżi Ewropej. L-Aġenzija Moody's innutat l-ekonomija Maltija irkuprat b'mod b'saħħtu mill-pandemija, hekk kif is-sena li għaddiet din kibret b'9.4%. L-Aġenzija Internazzjonali u Indipendenti innutat l-affordabilità ekonomika li għandu il-Gvern minkejja id-deficit minħabba l-pandemija. Ħareġ kif il-Gvern sostna il-familji u n-negozji Maltin u għawċin matul żminijiet ta' sfida anke permezz tal-Covid Weight Supplement. Il-Moody's qalet ukoll li d-dejn nazzjonali se jibqa' taħt is-60%. L-esperti ta' Moody's innutaw ukoll kif huma għandhom il-fiduċja li l-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela ikompli iwettaq riformi favur is-salta ta' dritt f'pajjiżna. Dwar li Malta tinsab fi proċedura ta' aktar monitoraġġ tal-FATF, ġie nnutat kif fil-plenarja ta' frar li għadda din innutat li pajjiżna wettaq ir-rakkomandazzjonijiet li tresqu. B'reazzjoni għal dan ir-rapport, il-Prim Ministru Robert Abela kiteb fuq Twitter li dan ir-riżultat pożittiv għal pajjiżna isegwi rapporti internazzjonali oħrajn ta' Fitch u anke id-bassir ekonomiku tal-ħarifa tal-Kummissjoni Ewropea. L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Fitch Ratings ikkonfermat ir-rating ta' A+ bi prospetti stabbli għal pajjiżna. Dan fil-waqt li skont bassir tal-Kummissjoni Ewropea l-ekonomija Maltija mistennija tikber b'4% matul is-sena d-dieħla. Dan ifisser li fl-2023 Malta se jkollha it-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea.